it-taqdiet tal-Malti huma sodisfatti illi daw l-emendi ippreżentati fil-Parlament għaddew unanimament mill-Gvern naturalment u l-Oppożizzjoni jaqblu magħhom għaliex huma emendi li tjiebu ħafna mill-ewwel darba li tresqu fil-Parlament. Din id-darba żdiedu aktar rappreżentanti u allura xew tal-Ministru Bartolo li jkun hemm rappreżentanza akbar fil-Konsil Nazzjonali tal-Malti twettqet iżjed. Aħna sodisfatti fuq kollox għaliex qegħdin nassiguraw u dan kien l-akbar ilment tagħna mal-Ministru Bartolo qabel il-btajjel tal-Miliet li l-emendi kif kienu qabel ma kienux qegħdin jassiguraw illi l-akkademiċi se jibqa' jkollhom is-saħħa importanti li kellhom qabel. Il-Ministru Bartolo dina fema, l-Oppożizzjoni femita wkoll u l-emendi kif ġew preżentati l-bieraħ u approvati jinkludu illi ħajkun hemm rappreżentanti tal-iskejjel tal-Knisja u tal-iskejjel indipendenti, rappreżentanti ieħor bil-fakultà ta' l-edukazzjoni u li l-akkademiċi li hemm l-Università ħajbqgħu fil-Kunsill. Barra minn hekk ħadna pjaċir li l-Ministru Bartolo laqa it-talba tagħna illi jiżdied ukoll ir-rappreżentant tas-Segretarju Permanenti taċ-Ċivil. Din hija ħaġa importanti ħafna għalli dan ifisser li d-deċiżjonijiet li se jibda jieħu l-Kunsill Nazzjonali nibdew narawhom infurzati b'effiċjenza akbar. Jiġifieri jekk aħna ngħidu li s-siti elettroniċi tal-Gvern għandhom ikunu bilingwi bil-Maltu bl-Ingliż u mhux iktar bl-Ingliż biss, issa se jkollna assigurazzjoni li se jsir hekk. Irrid ngħid ukoll li l-Ministru Bartolo diġà laqa it-talba tagħna illi l-Gvern jinvesti bis-serjetà fiċ-ċekkjatur. Dak li bl-Ingliż ngħidulu spell checker. Jekk il-Gvern jirnexxielu iqassam dan iċ-ċekkjatur b'xejn lill-poplu Malti, aħna konvinti li ħanaraw aktar kitbiet bil-Malti għax naħsbu illi n-nies ma tiktibx ħafna bil-Malti għax għandha biża' kbir li tiżbalja l-kitba tiegħu. U ċ-ċekkjatur huwa għodda li jisserraħ ras ħafna nies. Il-passi jmess huwa li issa l-Kunsill Nazzjonali jinħatar u li jsiru laqat aktar spissi mal-Ministeru għaliex li kien qed jiġri u għaliex ix-xogħol tal-Kunsill Nazzjonali kien qed isir fi skiet minnu mitfla tal-qasam jaf li x-xogħol kien qed isir u dawn huma nies li ma jafux idoqqu trombi u sfortunatament fid-dinja tal-lum trid iddoqqi trombi. U dik l-lezzjoni li tallimnija. Il-Ministru Bartolo saħaq fuqha wkoll li jiġifieri li x-xogħol li nagħmlu aħna irid jidher li jkun qed isir. Mhux ikunu nafu aħna għal nista' ġewwa biss. Pereżempju, saru ħafna laqat, ngħid mijiet ta' laqat mal-ġenituri u n-nanniet fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex biex il-ġenituri u n-nanniet ikunu jistgħu jgħinu fil-prattika li l-istudenti huma jagħmlu x-xogħol tad-dar. Imma qatt ma nstemet ħaġa bħal din fil-medja pereżempju, dawn huma laqat illi laqgħu għall-ewwel darba fl-istorja tal-Malti li nies li jiddeċiedu maċ-ċittadini hemmhekk li jixtiequ jitalmu l-lingwa bis-serjetà.